Dan jum l-om huwa wieħed speċjali għas-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said. Dan hekk kif 10 ġimgħat ilu Buġeja Said saret għall-ewwel darba ta' ċkejkna Margo. Iltqajna ma' Alicia Buġeja Said li spjegatilna l-esperjenza tagħha bħala om. L-esperjenza tiegħi f'dawn l-aħħar 10 ġimgħat kienu ta' inqas irqat, però ta' momenti sbieħ ħafna, speċjalment meta anka Margo qabdet titbissem, hija realtà oħra li kullhom tuħu pjaċir tesperjenza. Bħala l-ewwel membru fl-eżekuttiv tal-Gvern li saret Buġeja Said sostniet fuq il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Tagħmel il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Importanti li ovvjament il-familja tibqa' priorità, però mbagħad insibu l-ħin propju sabiex anke nwettqu l-ħidma tagħna. Ġifieri f'ġurnata impenjata bil-laqat nipprova li anke lil Margo nagħtiha l-ħin tagħha. Fl-intervista ma' News Alicia Buġeja Said saħqet li l-rwol ta' fih il-vantaġġi tiegħu f'ħidmietha. Li tkun għalija jiena nara bħala vantaġġ minħabba l-fatt li jiena x'inhu nħares lejn binti ngħid xirrid aħjar f'pajjiżna għall-binti, xirrid aħjar f'pajjiżna għall-uliedna. U għaldaqstant nemmen li kullhom għandha x'toffri. Minn hawnhekk nappella l-ommijiet kollha f'Malta u Għawdex sabiex huma wkoll jersqu lejn il-karigi li jixtiequ, l-karriri li jixtiequ f'ħajjithom u ma jarawx il-motherhood bħala challenge, anzi bħala opportunità sabiex komplu jimirħu l-qudiem u nkomplu nġibu bidla sabiħa għal pajjiżna.